Għaddew 50 sena minn meta l-Arċisqof Michiel Gonzi konsagra l-Knisja Parrokjali ta' Raħal Ġdid f'Ġunju tal-1967. U għalhekk li l-kanonku Mark Andrea Camilleri ddeskriva dan l-anniversarju bħala punt importanti ħafna fl-istorja tal-parroċċa fejn il-poplu ta' Raħal Ġdid iħares lejn il-passat b'sodisfazzjon fil-waqt li jiċċelebra l-preżent u jkun ottimista għall-futur. Għal din iċ-ċelebrazzjoni twaqqaf kumitat organizzattiv biex iħejji programm xieraq sabiex ifakkar din iċ-ċelebrazzjoni. Il-motto mażul għal dawn iċ-ċelebrazzjonijiet huwa msejjes fuq l-għaqda li tirrenja fil-parroċċa fil-kliem parroċċa waħda għan wieħed re wieħed. Iltqajna ma' Anthony Tabone, chairman ta' dan il-kumitat, u spjegalna iktar dwar dawn l-attivitajiet li se jimmarkaw kull data importanti tal-parroċċa. Il-Knisja mhijiex relikwa tal-passat imma hija ħaġa ħajja. U li provajna aħna li ndaħlu l-setturi kollha tal-komunità abbinati barra li abbinati mad-dati, abbinati wkoll ma' l-opri tal-Misericordja li nsibu fil-Vanġelu ta' San Mattew. Din se tilħaq l-ogħla ċelebrazzjoni fit-3 ta' Ġunju li parti minnha se ssir fil-faċilità korrettiva ta' Kordin bis-sem ta' residenti stess. Kull ma jmur il-parroċċa ħasbet ukoll għal xogħol ta' disbieħ fil-Knisja stess, bħal pitturi u artal tas-sagrament. Iżda skont Tabone l-ikbar proġett għadu se jitlesta. L-ikbar proġett li ħajjiġi inawgurat matul din is-sena ntamaw huwa t-tlestija tal-gallerija tal-orgni l-aħħar biċċa fil-Knisja li fadal illi għadha mhijiex finished, ma nittamaw li din is-sena nkunu nkompluha u għalhekk il-Knisja tkun kompluta. Dawn iċ-ċelebrazzjonijiet se iservu biex il-parroċċa turi l-apprezzament tagħha lil protagonisti ta' din il-ġrajja, b'mod partikolari il-memorja tal-Perit José D'Amato li kien il-moħħ u l-qalb wara l-bini tal-Knisja l-ġdida.